ġajt nixtieq naqsam magħkom ħsieb spiritwali li qed inebbaħni l-mulejjek dawn il-ġranet li nagħmlu. Huwa tajjeb għal kulħadd, imma b'mod speċjali hekk nixtieq nadattah għall-anzjani jiena. Għal kulħadd huwa importanti, imma l-anzjani jien bħalissa meta kont iżgħar ma kontx nitolbu dan, imma issa li jiena qed insib ruħi f'din is-sitwazzjoni li se nsemmilkom ġiet il-quddiem, qed ħafna nitlob lil Alla Papà li għandu widnejh dejjem beraħ biex jisimgħek u qed ngħidlu Alla Papà, tini id-don tal-fidi. Huwa don li trid titlobulu. U hemm ħafna modi kif tgħix għall-fidi, imma id-don speċjali li qiegħda nitolbu hu biex jenni ngħix ħajja ta' fidi vera, mod speċjali li nitwaħħad mal-ispiritwalità tas-salib u mal-ispiritu ta' Kristu rxoxt. Kif? Bil-fiduċja, bl-imħabba, bir-rassenjazzjoni. Iva veru, mod speċjali f'dawn il-mumenti tal-anzjanità meta ssib ruħek makusa bl-uġigħ. Tixtieq tagħmel ma tistax, tiddependi mill-oħrajn. Forsi m'intix mifhuma. Huma mumenti dawn, eżis ħbieb. Huma mumenti li jħorġulek dema. Imma li rridu nitolbuh speċjali lill-Alla tagħna. U qed jgħidha ħafna l-Papa din il-ħaġa li se ngħidilkom, qed jitlobha ħafna meta jkellem ir-reliġjużi, meta jkollu okkażjoni jitkellem mal-anzjani. Akkost għax in-tbatija kif għedna toħroġlok id-dmuħ, imma akkost ta' dan id-dmuħ irridu nħallu dbissima tixref fuq xuftejna. Importanti ħafna. Mela dema u dbissima. X'inhuma dawn? Dema għax qed imbagħti jiena mal-imgħallem tiegħi. L-imgħallem tiegħi ta' ma qagħdx fuq poltruna hemm fuq u jgħidlu tibżax bagħti imma mhux ħaddum ta' x'imbagħad neħduk miegħi. Jien għandi post sabiħ hawn lesta lik. Le, niżel u bata u xi kwalità ta' dbatija ġalnieh ibata. Għax hu kellu d-nubiet tiegħi qudiemu 2000 sena ilu kellu d-nubiet ta' kulħadd. Allura wkoll ġalnieh ibati lil dal-qaddis Alla mill-imħabba tagħna. U allura jekk huwa jiena ħin kollu ngħid jiena follower of Christ inħobbu. U mixi qudiemi imdawwar bil-kuruna tax-xewk. U l-ħares tiġini xewka waħda fil-ħajja tiegħi forsi għax ma jkollix il-kapaċità naċċetta. Allura jisna qed nippretendi li jiena li ngħid li nħobbu u mixi qudiemi bil-kuruna tax-xewk imkaħla ma' rasu dak l-uġigħ u tiegħi nixtieqha mdawra bil-ward. Le, mela nitolbu speċjali lill-mulej biex ikun magħna fit-tbatija. Nitwaħdu, nsiru ħaġa waħda mad-tbatija ta' Ġesu. U mbagħad tbissima x'inhi? U x'inhi tbissima?
id-bissima dal-waqt jħodni miegħu, dal-waqt jħodni miegħu. Ma nafx meta l-ġurnata imma qiegħda sa jħodni żgur miegħu. Ingawdi fejn? Fil-post li tant snin ilu ħejjieli. Għandek amara inti hemmhekk. Għandek post qaddis jistennik biex tintaqa' miegħu u tgħix għal dejjem miegħu ma' dawk li ħallewna qabilna bis-sinjal tal-fidi, mal-Madonna, mal-Anġli, mal-Qaddisin. Se ngħixu hemmhekk ħajja ta' ferħ u paċi mal-Mulej. Żomma f'moħħok dik naqra meta inti tħossok abbattuta u tgħid xi ġrali dan l-uġigħ, dan il-mard, nixtieq nagħmel ma nista' twaħħad jiġifieri ssir ħaġa waħda ma' Ġesu msallab u ħares lejh. Imma mhux titwaħħad ma' Ġesu msallab biss, imma mal-ispiritwalità tas-salib u mal-Ispirtu ta' Kristu rxoxt għax hu bata imma qam. Int qed bati imma sa tqum u sa ngħixu flimkien għal dejjem fejn nerġa' ntennija nħobb intennija jalli minna Pawlu nħobb infakkara lili nnifsi, nfakkara lilkom ukoll fejn għajn qatt ma rat, widna qatt ma semat u l-ebda qalb ta' bniedem ma tista' tobsor x'ħejja Alla għal dawk li jħobbuh. Il-paċi miegħek.